Din li qegħdin taraw wara hija waħda biss minn 10 klassijiet li jinsabu ġo binja li mis-sena skolastika li jmiss se tkun qed tagħmel parti mill-iskola primarja ta' San Pawl il-Baħar. U għastmat illi mis-sena skolastika illi jmiss din l-iskola se tkun qed tilqa' fiħdana aktar minn 1000 student. Lil-komunità madwar San Pawl il-Baħar Buġġibba u l-Qawra qed tikber huwa fatt magħruf u la darba żdiedu n-nies żdiedu tfal u anke l-ħtiġijiet edukattivi. Binja li qabel kienet tintuża bħala uffiċini tal-Waterworks għaddiet fidejn id-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Sabiex tkun tista' tilqa' studenti tal-primarja kien hemm bżonn xogħol ta' ristrutturar kbir. Fuq is-sit sibna lil John Ketkuti mill-Fondazzjoni tal-Iskejjel Tagħda li qed josserva dan il-proġett. Bħalissa realtà hi li ċertu klassijiet qed iservu ta' tnejn. Iva, fil-fatt tara hawnhekk li klassijiet għalkemm huma kbar il-klassijiet jekk tidħol fl-iskola ġewwa, hemm fejn hemm flok hemm 20 jisu ġiex klassijiet ġo fiha, allura ma jististax tibqa' sejjerek jiġifieri. 3 mill-10 klassijiet ħajkunu jistgħu jilqgħu 26 student. Il-kumplament se jintużaw biex studenti jitalmu suġġetti speċifiċi fihom. Ix-xogħol miexi kif pjanat. Within 3 weeks oħra jibdew jitwaħlu anke l-aperturi wkoll hawnhekk biex jibda jingħalaq il-proġett. Li qed nikkalkulaw aħna li sal-bidu tas-sajf aħna ħankunu ffinixjajnija di, tajjeb, u tfal għas-sena skolastika l-ġdida jkunu kollox in order li tintuża mingħajr problemi. Il-binja tmiss mal-ground tal-iskola. Biex żgur tiġi parti mill-kumplament tal-iskola se jitneħħa ħajt diviżorju jittieħdu miżuri oħra. Sistema ta' alarm system, telephone system, kollha l-istess li hija konnettjata mal-binja l-oħra li ma jkun hemm xejn maqtuħ minn waħda l-oħra. L-iskola ta' San Pawl il-Baħar hija xhieda waħda biss ta' ħidmet il-Gvern favur ambjent edukattiv aħjar. Żorna wkoll l-iżviluppi tal-iskola tal-isport f'Pembroke li se tkunu tistgħu taraw fil-programm News.mt.